Il-komunikazzjoni għalina l-koll m'għadix biss dik ta' wiċċ imbuċċ, imma saret tinkludi wkoll anke dik permezz tal-internet li naċċessaw mill-computers, l-smartphones u t-tablets tagħna. Jintużaw l-iktar is-social networks, sal-lum l-ikbar huwa l-Facebook, Twitter ukoll qed jaqbad f'pajjiżna u wħud bdew isiru familjari mal-Google Plus. Il-kumpanija Google qed tagħmel minn kollox biex tlaħħaq mar-rivali tagħha u fl-aħħar innovazzjoni qed tpoġġi fis-suq is-sistema ta' Google Hangout li tintuża permezz tal-Google Plus. Wieħed jistaqsi x'fiha differenti s-sistema tal-Hangout mill-Facebook u chatting ieħor. Bil-Google Hangout mhux biss jista' jkun hemm 10 min nies jiċċettjaw f'konverzazzjoni waħda imma l-10 persuni jkunu jidhru fiżikament f'panel apposta. B'hekk tara reazzjonijiet tal-wuċuħ għal dak li jkun qed jingħad fejn il-komunikazzjoni issir aktar reali. Dawk li jkunu fis-sessjoni partikolari tal-Google Hangout ikunu jistgħu wkoll jaraw video partikolari kollha flimkien minn fuq YouTube. Saħansitra jkunu jistgħu jaqsmu dak li jkollhom fuq id-desktop tagħhom u jaraw real time ma' sħabhom. Żgur għodda li se tinżel tajjeb fi gruppi ta' ħbieb li jagħmluha ma' xulxin u qraba li jgħixu f'pajjiżi differenti, iżda wkoll għodda li tintuża biex politiċi jikkomunikaw mal-popli tagħhom. Google Hangout hija wkoll effettiva f'negozju fejn wieħed jagħmel conference calls interattivi kif ukoll biex jiltaqgħu nies li għalkemm ma jkunux jafu lil xulxin direttament ikollhom temi kurrenti li jaffettwawhom.